Jajtu xjow, jajtu tfal, viva l-jiem tal-karnival. Jajtu xjuħ, jajtu żar u jajtu t-turisti viva l-jiem tal-karnival ta' sajf Buġibba u l-Qawra. Il-karnival ta' sajf ta' Buġibba se jsir f'dan tmiem il-ġimgħa u se jkun ħafna kbar mis-snin ta' qabel. Fil-pjazza ta' Buġibba se jintrama palk kbir minn fejn se jkun qed isir spettaklu. 10 karrijiet inħadmu apposta għal dan il-karnival u diversi kumpaniji ta' sfin huma lesti biex joffru divertiment lil Maltin u turisti illi se jinġabru Buġibba u l-Qawra. Il-karnival ta' Malta normalment nassoċjawh max-xhur tax-xitwa. Iżda Jason Buzuttil, direttur artistiku tal-karnival, spjega li ħafna mix-xogħol għall-karnival tax-xitwa fil-fatt isir fis-sajf ukoll. Bħalissa dej xogħol tal-karnival tax-xitwa fejn qed isiru l-forum biex ovvjament biex xemx jinxfu, ma toqgħodx tuża fannijiet u haters. Biss il-karisti kollha u l-partiċipanti tal-karnival saru looking forward dan il-karnival li jsir fis-sajf għax ovvjament anke Buġibba tkun hemm influss kbir ta' nies u japprezzaw ukoll dan ix-xogħol kollu li jagħmlu l-karisti Malti. Ma stajniex ma nistaqsux temi se naraw din is-sena. Qed nagħtu ftit minn kollox, pereżempju mhux ħaniksef sigreti karu minnhom huwa fuq strada stretta dis-sena dawk il-barmaids li kienu jkun hemmhekk dik id-dajsa li kienu jitlu l-baħrin fuq, jiġifieri hemm element ukoll satiriku fil-karnival tas-sajf. Żorna l-Marza fejn kumpanija parteċipi kienet qed taħdem il-karrijiet. Iltqajna ma' Redeemer Asad ta' 24 sena. Minn xkunitu beda juri interess fil-karrijiet tal-karnival billi kien jarma kaxxi ta' żraben. Bid-deċiżjoni tiegħu li jipparteċipa fil-karnival ta' Buġibba, il-passatemp ta' Redeemer intensifika. Tkellimna fl-isfond tal-karru b'tema sajfija illi kien qed jarma. Nimmaġina x-xogħol jirdoppja sew qed ngħid. Żgur għandek fażi li titiżarma u titterġa' tibda taħseb għal tas-sajf biex imbagħad tittaħseb għal tax-xitwa wkoll, ġifieri għandek impenji kbar, taħseb kollox doppju. Attrazzjoni partikolari se tkun il-ġostra li se tibda mis-7 ta' filgħaxija is-Sibt u l-Ħadd.